Ex il-Vella ta' 25 sena mill-Isla ġie kundannat 5 snin ħabs u ingħata multa ta' 6,000 euro wara li ammetta li kien involut fit-traffikar ta' droga. Huwa mifhum li Vella kellu konnessjonijiet ma' Jordan Azzopardi magħruf bħala Lil Chapo ta' Malta u li qed jaffaċċja wkoll akkużi kriminali brabta ma' droga. Fil-qorti tqal il-garax li kien juża l-imputat biex ibih droga kien qisu ħanut tal-merċa fejn in-nies setgħu jitlu biex jixtru kull tip ta' droga. Vella kien arrestat 3 snin ilu waqt rejd f'garax f'Birkirkara wara ġimgħat ta' sorveljanza, hekk kif l-istess maħżen kien maħsub li kien ċentru ta' traffikar ta' droga. Clyde Farrugia ta' 24 sena minn Naxxar ingħata sentenza ta' 3 snin priġunerija u multa ta' 4,000 euro wara li nstab ħatil is-sena l-oħra attakka żewġ uffiċjali ta' Transport Malta wara li ngħata ċitazzjoni. Fil-qorti surġent fih dan il-korp tal-pulizija xiet li waqt li kienet jagħmel xogħlu fil-Karnival tan-Nadur ġie infurmat bl-attakk. Sostna li żewġ uffiċjali marru fuq is-surġent u qalulu li Farrugia ġie jgħid f'wiċċhom hekk kif kien għadu kemm jingħata ċitazzjoni. Intqal kif huwa daħħal iċ-ċitazzjoni f'ħalqu, beżaq u mex għalhemm wara li kien diġà ġie minn warahom u beda jagħtihom daqqiet taponi f'wiċċhom. Floti tas-sentenza l-Maġistrat Joe Mifsud qal li l-aġir ta' Farrugia kien inaċċettabbli wara li l-uffiċjali kienu qed jaqdu dmirhom. Sostna li l-ordnijiet tagħhom kellhom jiġu mobdija u li l-imputat messu r-rispett tagħhom. Il-Maġistrat żied jgħid li l-attakki fuq uffiċjali huma attakk fuq is-soċjetà kollha u mhuwiex ġust li dawn jagħmlu xogħolhom bil-biża'.